Il-Ministru George Pulicino ma jikkundannax la ġir ta' segretarju permanenti tiegħu Chris Chantar li ħa ordnijiet minn Charmaine Gerada uffiċjalu li f'Kastilja u kan wasere u l-enija tal-Ores Gonzi sabiex jiġi aġevolat partitarju nazzjonalista kbir mill-Mosta, Charles Vella, magħruf għalkemm huwa qrib tad-deputat Edwin Vassallo. Kien One News li ftit tal-jimilu żvela email li Chantar bat lil Gerada u li kienet tikkonferma li saret pressjoni fuq l-awtorità tar-riżorti dwar każijiet pendenti li għandu Vella. Minn din l-email jirriżulta li dan il-Partitarju Nazzjonalista allegatament qed iwettaq żewġ illegalitajiet. L-ewwel kwistjoni hija dwar track li l-awtorità għar-riżorsi ma tridx tirrikonoxxi li huwa tajjeb għat-trasport tal-ilma, għaliex fuq il-logbook jingħad li huwa tajjeb biex inaddaf l-ispiri tad-drenaġġ. Intqal li jekk Vella jinqabad juża dan it-track għall-ġar tal-ilma jista' jiffaċċja sentenza ta' ħabs. It-tieni kwistjoni mal-awtorità tar-riżorsi hija dwar żewġ boreholes li dwarhom Vella ħa ġurament li hu ma reġistrahomx għaliex ħaseb li kienu diġà reġistrati. Fuq dil-bażi skont ma jingħad fl-email dan il-Partitarju Nazzjonalista qed ikun kostret jaħdem b'mod illegali. Fid-dawl tal-fatt li s-segretarju permanenti tiegħu indaħal f'dal każ għan-nom ta' Charles Vella, One News kellem mal-Ministru George Pulicino li jħoss li m'għandu jagħti l-ebda kundanna. Ministru, kemm huwa aċċettabbli għalik li s-segretarju permanenti tiegħek jieħu istruzzjonijiet minn persuna li għandha rwol politiku f'Kastilja? M'għandix kummenti x'ngħid, din nista' ngħid hija li aħna bil-bib tagħna miftuħ għal kull ħadd. George Pulicino jgħid li ma kienx konxju tal-korrespondenza bl-email bejn Gerada u Chantar. Le ma kontx konxju. Isostni wkoll li ma kellux għalfejn ikellem lil Chris Chantar għaliex skont huwa dan m'għamel xejn ħażin. Le ma kontx le u ma jidhirlix li hemm għalfejn. Xejn ħażin Chris Chantar. Chantar x'ngħid.